Il-Ministru tal-Finanzi, Edward Cicluna, ħejja lill-unions u l-imsieħba soċjali għal dak li jidher li se jkun slowdown ekonomiku. Dan ħabbru l-Ministru stess fil-laqgħa tal-MCSD fejn ammetta li tkabbir ekonomiku qiegħed inaqqas. Fl-istess ħin, Cicluna ammetta li fl-ewwel parti tal-2019 qed nesperjenzaw deficit u li saħansitra il-wed tal-Partit Laburista li jiġi eradikat il-faqar għadha l-bogħod mill-isseħħ. Infatti, iċ-ċifri li ppreżenta l-Ministru Edward Cicluna juru kif il-prodott gross domestiku fl-ewwel kwart tal-2019 ħadd isbita kbira kkumparat mal-aħħar 3 kwarti tal-2018. It-tbassir għal-2019 juru kif se tiġi sostnuta din ix-xejra dejjem nieżla. Dan fil-waqt li l-għol tal-ħajja qed tkompli tiżdied. Iċ-ċifri pubblikati fl-istess preżentazzjoni juru wkoll kif il-valur miżjud tal-bidja għall-2018 kienet ta' 1% biss tal-attività ekonomika. Hawnhekk, il-Ministru Cicluna ammetta kif f'ċerti setturi l-ekonomija qiegħda lura. Il-kostruzzjoni u s-settur tal-proprjetà mbagħad jammontaw għal kważi kwart tal-attività ekonomika. Ir-rata ta' partiċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol f'Malta jidher li għadha ferm lura mill-medja Ewropea. F'kummenti ma' Net News, l-imsieħba soċjali l-koll esprimew ix-xewqa li l-Gvern jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja, partikolarment wara li żdied il-prezz tal-ħalib u l-posta, xi ħaġa li l-Gvern s'issa naqas milli jindirizza. Jikkummentaw Joe Muscat mill-Kumitat Reġjonali għal Għawdex u Marco Bonnici mill-Union tal-Allima l-MUT. Fil-budget nistennew li jkun hemm miżuri li jindirizzaw dawn il-problemi li qed issemmi. Għandek faxex li qegħdin jintlaqtu b'mod ħażin u dawk il-faxex għandna naraw kif nindirizzawhom. Kemm billi nħarsu lej il-kola pereżempju bħal mekkaniżmu hija xi ħaġa li ilha tingħad ħafna però għadha ma saritx. Intant, Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, appella lill-Gvern biex fil-budget li jmiss ikun aktar ħanin mal-ħaddiema u l-familji tagħhom. Parti mill-proposti tagħna huwa biex innaqsu mill-pis tat-taxxi fuq il-ħaddiema tagħna fid-dawl ukoll li hemm żidiet li qed jolqtu lill-ħaddiema l-familji tagħhom u l-anzjani tagħna. Intant, fl-ewwel laqgħa tiegħu bħala Ministru għad-Dialogu Soċjali, Edward Zamitluqis laqgħa lill-imsieħba soċjali b'appell partikolari hekk kif qal lill-unions biex ma jagħmlux biss talbiet settorjali, iżda jinkwadraw l-istampa l-kbira fit-talbiet tagħhom. Matul il-laqgħa, il-President tal-MCSD, John Bencini, ħabbar kif il-Viċi President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, Kieran Bruno, intażel biex iħejji rapport bil-proposti tal-unions għal budget li jmiss.